Mis-snin bikrin sas-sekondarja u l-Malti għal-barranin, is-sit malti.skola.edu.mt jipprovdi riżorsi maħsuba kemm għall-għallima u l-istudenti kif ukoll għall-ġenituri. Dan is-sit, frott kollaborazzjoni bejn l-għallima u studenti fl-Università u l-Emcast, fih ukoll aħbarijiet relevanti u sezzjoni għall-mistoqsijiet u tweġibiet. Is-sit tal-Malti malti.skola.edu.mt huwa bank ta' riżorsi intenzjonat għall-għallima, l-istudenti u l-ġenituri. Inħass il-bżonn li jkun hawn dan is-sit għaliex l-għallima minn dejjem kellhom problema ta' nuqqas ta' riżorsi fil-Malti. Kif nafu l-lingwa Maltija hija lingwa mitkellma minn biss terz ta' miljun ruħ u għaldaqstant ir-riżorsi li hemm aċċessibbli huma ftit. Id-disponibilità ta' riżorsi għall-għallima tgħinhom jagħmlu xogħolhom aħjar u kif nafu r-riżorsi huma għodda importanti ħafna f'idejn l-għallima biex jaslu jilħqu l-għanijiet tagħhom u jgħallmu t-tfal b'mod iktar interessanti il-Malti lill-istudenti tagħna. Apparti minn hekk, aħna komplejna nsaħħu dak li kien hemm qabel billi żidna r-riżorsi b'mod partikolari biex insaħħu u ngħinu lill-għallima fl-iżvilupp li hemm kontinwament rigward il-kurrikulum u s-sillabi ġodda li għandna da żmien. Is-sit huwa mqassam f'diversi livelli, fosthom għandna riżorsi intenzjonati għas snin bikrin, dawk ta' qabel il-primarja, għandna riżorsi għall-primarja u riżorsi għas-sekondarja. Apparti milli huwa mqassam biż-żmien, huwa wkoll imqassam bil-livelli. Ġifieri r-riżorsi huma mqassmin skont il-livell edukattiv li t-tfal ikunu fih. Fost l-oħrajn, ġifieri nistgħu nsemmu bħala eżempju li s-snin tas-sekondarja huma mqassmin fi 3 livelli, rotta 1, rotta 2 u rotta 3, u wkoll għandna riżorsi intenzjonati għal studenti tal-ħiliet bażiċi jew kompetenzi ewlenin. Insibu diversi riżorsi bħal PowerPoints, preżentazzjonijiet, videos, poeziji, kanzonetti għat-tfal żgħar pereżempju. Hemm diversi riżorsi dejjem skont l-età. Naturalment, jekk għandek età żgħira aktar se ssib kanzunetti, it-tfal dejjem iħobbu l-animazzjonijiet. Jiġifieri jekk ħajkun hemm xi ħaġa animata li t-tfal ħatoġobhom ħafna bħal kanzunetti u affarijiet hekk it-tfal jiġġennu għalihom. Aktar ma jikbru it-tfal fl-età, aktar se jkollok riżorsi li ħajkunu aktar ħajkun hemm kontenut. Għat-tfal żgħar ħajkollok aktar stampi, kanzunetti u affarijiet bħal dawn. Riżorsa tal-primarja fejn użaw il-ħila tat-taħdit hija fejn tuża l-imperattiv pereżempju biex tagħti direzzjoni. Hemm diversi pereżempju riżorsi oħrajn ta' smieħ huma silti irrekordjajnihom dawn u it-tfal hemmhekk jidraw isegwu silta u wara iwieġbu mistoqsijiet dwarha. L-għalliema jieħdu pjaċir ħafna jużaw ir-riżorsi għax huma jsibu n-naqas. Imkien ma ħajsibu riżorsi tal-Malti jekk mhux minn nies Maltin. Jiġifieri xi ħaġa bħal din hija tajba ħafna lihom. L-għalliema kull ma għandhom jagħmlu huwa li jaċċessaw is-sit. Jidħlu fis-sit u jistgħu jażlu it-tip ta' lezzjonijiet u t-tip ta' riżorsi li jixtiequ jużaw mal-istudenti tagħhom. Dawn ir-riżorsi huma abbinati mal-ħiliet u mal-kisbiet li l-istudenti huma mistennija jiksbu fl-edukazzjoni tagħhom. Ġifieri kull ma jridu l-għalliema huwa li jaċċessaw is-sit u jfittxu fis-sena li huma qegħdin jagħmlu jew inkella li huma jixtiequ jsibu r-riżorsi tagħha u jaraw ukoll imbagħad il-kisba li jixtiequ jilħqu mal-klassi li qegħdin jagħmlu. Il-ġenituri u l-istudenti l-istess bħall-għalliema jistgħu jaċċessaw is-sit, ovvjament hemm riżorsi li huma intenzjonati għal reviżjoni ngħidu aħna u jistgħu jużaw dawn ir-riżorsi għalihom biex ikunu jistgħu jsaħħu l-ħiliet tagħhom fil-Malti. Antu tafu li Ġesu jiċċekkja Facebook
ċikku l-poplu huwa gig bejn kant u kummedja li jagħti vuċi u ftit noti li tħassib tan-nies komuni fuq problemi li jvarjaw minn dawk ta' kuljum sa dawk mhux tas-soltu. Tkellimna ma' Alex Vella Gregory, il-moħħ wara dawn il-gigs, dwar l-istorja wara ċikku l-poplu. Jaf kull sajt li dort. ċikku l-poplu huwa l-alter ego tiegħi. Huwa karattru huwa kantawtur fondamentalment li beda f'element teatrali u ta' satira, beda isuma dwar 12 sena ilu u dejjem kienet xi ħaġa forma ta' mużika alternattiva għall-udjenza żgħira u limitata. Antu tafu li Ġesu ma jħobbx is-selfies. Kien hemm grupp bib tiegħi jisimhom Hunter's Palace li jridu jtellaw gig u talbuni xi ħaġa għal qabel huma idoqqu. U kont riġ dal-kunċett ta' dal-karattru li huwa satiriku bil-Malti li għandu għal kollox u għal kulħadd. U minn hemmhekk beda ċikku l-poplu. Mbagħad minn hemm ċikku l-poplu għadda l-serje ta' rappreżentazzjoni teatrali taħt forma ta' burlesk u teatru alternattiv fejn dan kien l-idea kienet xi ħaġa irreverenti ħafna pjuttost daqsxejn imqarba kultant ukoll biex propju jwassal ċertu messaġġi. U ċikku l-poplu baqa' għaddej fuq dawk il-linji. Il-tematika ta' ċikku l-poplu hija tematika fondamentalment soċjali, politika, tratta ħafna temi li huma speċifikament Maltin, però wkoll hemm element ta' autoironija u autokritika. Ġeneralment ix-xogħol ta' ċikku l-poplu jinkiteb ħafna għall-mument, ġifieri ġeneralment għal xi kwistjoni u hemm insertajt li għandi xi forma ta' rappreżentazzjoni, it-tematika tkun dik. Sfortunatament ċertu elementi tematiċi qatt ma skadew. Pereżempju affarijiet li huma tematiċi fuq faqar soċjali, tematika fuq l-ambjent pereżempju. Dawk li tieħu meta ammok mhux Il-proċess ta' ċikku l-poplu huwa wieħed li m'għandux forma, għal kuntrarju għax-xogħol ieħor iktar serju li nagħmel fil-kamp tal-mużika klassika fejn hemm element ħafna iktar ippjanat, ċikku l-poplu tendenzjalment hu iktar spontanju. Kanzunetta tista' tibda b'melodija, b'idea, b'ritornell, ħafna drabi niktibhom it-tnejn kważi f'daqqa. Rari kolli sitwazzjonijiet fejn għandi xi ħaġa l-kliem ġa lestu ma nagħmel il-mużika jew bil-kontra. U apparti mill-karattru ta' ċikku l-poplu, xi ħaġa li mhijiex daqshekk forsi akkurata, hemm is-sena, hemm il-ħsieb warajha, imma mhuwiex b'mod ippreżentat b'mod ta' bħalma nippreżentaw mużika klassika, imma xi ħaġa iktar aċċessibbli u xi ħaġa iktar fl-aħħar mill-aħħar tad-daħal. Halleluja, halleluja. L-użu tal-Malti għalija huwa importanti għaliex it-tematika li nittrattija fondamentalment Maltija. ċertu espressjonijiet ma jittraduċux ruhom sew fil-lingwi oħrajn. Dak il-mod jiena nista' nwassal il-messaġġ b'mod aħjar. Hija ovvjament hija xi ħaġa li hija diretta lejn nies li jew huma Maltin jew tal-inqas għandhom esperjenza tal-kultura Maltija b'mod approfondit. Ħadd ieħor rid jixtrih u ħadna flus u morna lura d-dar. Il-karattru ta' ċikku l-poplu wkoll żviluppa, jista' jkun l-età, jista' jkun iċ-ċirkustanzi, però xi ftit jew is-serja daqsxejn iktar u hemm mumenti fejn ċikku l-poplu jkun serju ħafna. Xorta jibqa' l-prinċipju li jgħaddi żmien b'kulħadd u l-prinċipju li nattakka mhuwiex il-persuna, l-individwu, iżda it-tematika, is-sitwazzjoni. ċikku l-poplu sfortunatament m'għandux xi viżibilità kbira appuntu għaliex hija xi ħaġa dejjem żammejta xi ħaġa speċifika u alternattiva. Hemm paġna fuq Facebook u jkun hemm aġġornamenti regolari, però qatt ma kellu skeda regolari u ġieli jkun hemm perjodi fejn ma jagħmel xejn, ġieli jkun hemm perjodi fejn jagħmel ħafna. U jimla li jusħana ċana r-rep, kulħadd iħanxar brabja viva ċesri, alla bajna qatt ma tajnih xejn. Jekk inċittadin bil-għaqal u ma tridx li tiqbalat, għamel bħali insalbanek mur investi f'kandidat. Jekk ngħidu li s-satira hija tip ieħor ta' umorizmu, inkunu qed noborxu bis-silwiċċ għax hija ħafna aktar minn hekk. Is-satira hija wkoll għodda ta' protesta u mezz li bih tinħoloq kuxjenza soċjali.
Is-satira li hija mod kif tgħaddi messaġġ b'mod alternattiv. Issa mbagħad min ħafna nies jassoċjaw is-satira mal-kummedja, jiena nħobb nagħmel daqsxejn distinzjoni bejniethom. Nemmen sempliċi fatt li s-satira mhix neċessarjament għandha ddaħħaq, però għandha tniggis. U nara għalhekk bħala mod alternattiv ta' kif wieħed jista' jwassal messaġġ politiku u mhux għax is-satira tista' tkun fuq ħafna affarijiet differenti, billi tesponija b'mod differenti għal udjenzi differenti. Għandna tradizzjoni pjuttost twila mill-gazzetti tal-antik anke miż-żmien meta l-Maltin kienu jużaw is-satira kontra l-Imperu Ingliż, mbagħad ġiet il-ġlieda bejn il-klassi Rukola u Malta li wkoll sabu żvok fis-satira. Il-gazzetti Maltin, il-gazzetti bil-Malti tal-antik kienu iktar devoti lejn is-satira, lejn forma ta' ma' assistenti l-ġurnaliżmu, ma' forma ta' kitba ftit aktar nebbiexa milli wieħed jistenna. Niftakar naqra l-kolonni pereżempju ta' Charles Close fi żmien fuq jekk missier żball fuq it-torċa kienu. U naħseb li baqa' xi ftit jew wisq miegħi dak it-tip ta' ton li kellu li kien nebbiex u li għamlu kitti pjuttost alternattiv fi żmienu. Dal-aħħar s-satira nħu gost li daħlet ftit iktar fit-teatru, apparti jiġifieri dak il-pantomini u ċertu stand-up comedies illi iktar forsi jvarjaw lejn il-kummedja. Għaw iktar novelli satiriċi definittivament u naħseb nixtieq li jkun hawn ftit iktar satira fuq it-televiżjoni Maltija għaliex naqsin ħafna minn dak l-aspett. Il-televiżjoni nazzjonali u anke tal-partiti dejjem għadet lura milli tesponi ċertu satira, naħseb għax il-messaġġ jista' jkun kemm xejn perikolus għal potenzi li jmexxu dan ix-xandir. L-ewwel ħaġa li nagħmel hija li jekk se nikteb storja, rrid niżviluppa l-istorja. Nkun naf x'inhu l-punt ta' tluq u l-punt fejn rid nasal, dik għalija kardinali. U mbagħad nħobb nibni ċertu karattri, jiġifieri karattri li għandhom ċertu funzjoni, li għandhom ċertu mġiba, li għandhom forsi ċertu mod ta' kif jitkellmu u affarijiet li jdu jispjegaw u nibda bil-mod naqgħadhom flimkien. Ndaħħal ftit tal-kummedja, iva naħseb meta ktibt Kapitali li huwa satira mhux tad-daħ kien hemm elementi ta' kummedja li forsi hemm min jidentifika magħhom, però dejjem żammejt frasi li fl-aħħar mill-aħħar u iktar importanti il-messaġġ li kont qed nipprova nwassal fil-romanz. Kapitali nkiteb dwar żewġ politiċi minn żewġ partiti politiċi differenti, tnejn li huma għandhom mġiba simili ħafna, jilbsu l-istess mod, jirraġunaw kważi l-istess mod, għalkemm għandhom estrazzjoni soċjali differenti. U tnejn li huma forsi allegorikament għall-ister li saħħu f'dan il-pajjiż jinsabu mdeħlin fl-istess bixkilla ta' korruzzjoni u taqtil. Kienet allegorija traġika li sentej wara ħareġ il-ktieb qegħdin naraw li għaddej madwarna. Naħseb li Kapitali jien preferi ħalli fuq xkaffa issa u jinbena xi ħaġa daqsxejn iktar totali milli kien Kapitali li naħseb wasal sa ċertu punt, però il-fatti li ġraw sorprendew lil kulħadd inkluż li qatt ma immaġinajt li dal-affarijiet ikunu se jiġru. Mhux l-ewwel darba li f'mumenti ta' staġib jew rabja inkunu se nżartu waħda jew nitkellmu baxx. Imbagħad niftakru li rridu nkunu nies jew li qegħdin maż-żgħar. U ndawru kliemna u minflok ninqdew b'xi eufemiżmu. Eufemizmu kelma daqsxejn kbira ġejja propjament in-nisel tagħha huwa Grik. Sewwa l-ewwel biċċa tfisser ħlewwa xi ħaġa tajba. Sewwa u femizmu marbuta mat-taħdid. Ġifieri xi tip ta' taħdid, tip ta' kliem li jkun ħelu. Ġifieri qisek għandek il-mistura u tagħmilha daqsxejn toma ta' frawli. Ħanati eżempju sewwa biex tnaqqas daqsxejn mill-ħruxija tagħha. Pereżempju dak li jkun flok jgħid miet
sewa peress li espressjoni daqsxejn qawwija, dak li jgħid ħallina jew marant il-bambin pereżempju. Ġifieri tuża kelma oħra jew espressjoni oħra biex ittaffi daqsxejn minn xi kelma jew espressjoni li tkun goffa, li tkun ħarxa, li tkun għal xi raġuni qawwija. Ħafna drabi il-kliem li jkollu l-eufemizmu huwa jew kliem li għandu x'jaqsam mar-reliġjon. Sewa, pereżempju biex nitkellmu fuq ix-xitan għandna ħafna eufemizmi, ngħidu dak ta' dembu twil. Sewa biex ma semmix bismu jew tajt ta' taħt San Mikiel. Le, naf tajt tal-furkettun pereżempju. Jkollok jisu ħafna laqmijiet ħanajdilhom hekk biex ma semmiħx bismu. L-istess nagħmlu meta niġu għal-reliġjon biex ma nsemmux pereżempju l-Alla jew il-Madonna, naraw kif nagħmlu ndawru daqsxejn il-kelma, mela minflok Madonna ngħidu il-Madoffi u xekk, ġifieri il-kelma tibdilha ftit, hawnhekk ma bdilx il-kelma, ma ħriġ b'kelma differenti, bdiltilha ftit it-tarf biex naqsilha daqsxejn mill-qawwa tagħha sewwa tagħmel eufemizmu. Jew inkella ngħidu il-lallu, sewwa minflok ma ngħidu l-kelma sħiħa. Jew inkella ngħidu il-lallu ballu, sewwa tqabbel magħha kelma l-ballu m'għandux xejn x'jaqsam hemmhekk. Qiegħed hemmhekk biex inti l-kelma ittaffija ftit sewwa u ma tibqax vulgari, ma tibqax forsi baxxa, imma tiġi eufemistika l-kelma. Qasam ieħor huwa dak li għandu x'jaqsam mal-partijiet tal-ġisem li jkollhom xi tip ta' tabu. Ngħidu aħna il-partijiet privati, sewwa ma' tfal inħobbu nużaw ħafna eufemizmi, sewwa pereżempju ngħidu għal tar-raġel ngħidu l-part tar-raġel ngħidu id-duda jew il-firilla sewwa. Nxebħuha ma' affarijiet nużaw kliem ħelu li ħafna drabi nużaw ma' tfal. Jew inkella għal tal-mara, għal tal-bniet, nużaw affarijiet bħal naf il-farfett pereżempju jew il-karus. Tuża dal-kliem ħelu biex tevita li semmi dak il-kliem partikolari. U t-tielet kategorija hija kliem li għandu x'jaqsam mal-mart ħafna drabi. Mart jew affarijiet li joħorġu mill-ġisem, sewwa fluidi li joħorġu mill-ġisem u affarijiet oħra. Pereżempju, dak li jkun flok jgħid tagħtu puplesija, jgħid għadditu, sewwa mingħajr ma jsemmiha. U qed jagħmel eufemizmu hekk biex ma jsemmix xi ħaġa daqsxejn kera insomma li ddejjaqna. Jew dak li jkun flok ma jsemmi il-kanċer sewwa jgħid jinnaf jgħid għandu dak, xek jew jgħid hemm xi jgħidu għandu tal-moda, xillum tista' f'kull familja kulħadd jaf b'xi każ u xekk, allura jgħidu tal-moda jew hemm min jgħidlu għandu l-kelb, sewwa jisu xi ħaġa kattiva bħal meta ngħidu dak kelb li biex ma semmix bismu qisu l-idea jekk inti tevita li semmih tuża eufemizmu. Bħal dak li jisu qed bedu minnek, qed biedda l-mart minnek. Għall-affarijiet ta' ġisimna nista' nagħti eżempju meta fejna fina nużaw kelma bħal pipi u koko u xekk qed nużaw kliem ta' tfal jirrepetu l-ħoss għandek pipi u koko u xekk l-istess ħoss jew ngħidu number 1 u number 2 u xekk biex nevitaw li nsemmu kliem daqsxejn meqjuż vulgari. Il-ħelwaj li għandna qishom tliet strateġiji ewlenin biex nagħmlu l-eufemizmi. Waħda minnhom hija li nużaw kelma oħra, kif konna qed ngħidu ħallina flok miet. Oħra hija li nibdlu daqsxejn il-kelma, sewwa mela kif semmejna ftit ilu għedna dak li jkun flok jgħid il-Madonna jgħid il-Madoffi, sewwa jibdilha ftit. Jew flok Marija jgħid il-Marelli, hekk. Ħafna drabi nużaw iċ-ċ hawnhekk, ngħidu il-qaħbeċ u xekk pereżempju jew l-alleċ. Tagħmel ċ biex jisek bħal kieku iddajjef daqsxejn mill-qawwa tal-kelma. U t-tielet strateġija, t-tielet mekkaniżmu li nużaw huwa li nużaw il-kelma skużi. Qabel tkun ġejja xi kelma daqsxejn qawwija. Pereżempju jgħidlek skużi r-remetta. Sewwa nafu li kelma daqsxejn qawwija li forsi ddarras il xi nies, allura qabel ngħidu skużi. Xi nies ħansitra jgħidu ilek qabel jgħidu l-kelma żibel, jgħidlek ħammur inġib skużi ż-żibel. Apparti l-eufemizmu, hemm strateġija oħra li tisejjaħ id-disfemizmu li dak li jkun jaħsibha qisu l-kontra. Ġifieri li tuża kelma daqsxejn qawwija, imma tuża b'intenzjoni ta' ħlewwa. Pereżempju, hemm min lilhom u l-missieru jgħidulhom ix-xieħ u x-xieħa. Sewwa issa normalment dak li jkun jieħodha bħala offiża.
Imma hemmhekk qed tuża qisu bħala eufemizmu għalhekk isih disfemizmu għax inti qed tgħidilhom xi ħuxieħa imma bożza biħlewwa. U dawn hemm ħafna eżempju oħrajn bħalhom, speċjalment fit-taħdid u xek fil-Malti mitħaddet, juru aspett ieħor tal-lingwa, aspett ieħor sabiħ ħafna tal-lingwa li aħna jista' nużaw sinonimi u xek kelma oħra minflok dik li qed nużaw blan li intaffu daqsxejn mill-krwa ta' madwarna. Mal-medda ta' snin, lingwa tingħata bosta pinzellati minn nies li jitkellmuha u l-sinna xejn inqas. Fost loqsma li fihom insibu l-aktar pinzellati koloriti, ma nistgħux ma nsemmux lil-wien, għax minkejja li fil-ħajja ta' kuljum nużaw l-istess ftit ismijiet, fil-verità għandna bosta u bosta kelmiet għal kuluri differenti. Ngħidu aħna bellumi, għal-bej, lewni żwiemel kannella, ċikkulata, għal-lewn il-ħelu favorit tagħna, ekru, għal-beġ ċar u tamil baħar kbir, għal-aquamarin. Hemm imbagħad espressjonijiet li jiddeskrivu l-isfumaturi tal-kuluri. Ngħidu aħna baqri, għad-disin donnu dbajja li nsibu fuq il-baqar. Bellaq, jiġifieri kanġi minn kulur għal ieħor bħal meta l-ħawħ ibiddel lewnu meta jsir. U karnivalata, għal meta l-kuluri jkunu jistunaw flimkien. Ħafna minn dawn il-kelmiet għadna niltaqgħu magħhom fl-oqsma tal-bidja u snajja oħra billi jiddeskrivu kuluri li nsibu fid-dinja naturali jew immanifatturati bl-idejn. Imma qasam fejn l-wien tal-sinna l-aktar li jixelu bil-kulur, żgur li huwa fl-idjomi. L-aktar fl-ilwien ewlenin bħall-aħmar, l-ikħal, l-aħdar u l-isfar. Sabiex nagħtu stampa aħjar tat-tip ta' kulur li qed nirreferu għalih, spiss induru għal nomi. Ngħidu aħna għall-aħmar spiss nużaw espressjonijiet bħal aħmar nar, aħmar peprin, jew aħmar skorfna, meta nkunu rridu nenfasizzaw li huwa aħmar jajjat jew aħmar b'saħħtu. Għall-ikħal imbagħad, arana ngħidu ikħal nir, b'referenza għall-ispeċi ta' fjuri Indigofera tinctoria. Għall-isfar imbagħad spiss ngħidu isfar mewt għal min ikun tilef kull kulur u qorob lejsietu. Ngħidu wkoll isfar lellux jew isfar lummija. Żewġ espressjonijiet oħra li mill-ġdid jinqdew bid-dinja naturali sabiex jagħtuna stampa ċara tal-kulur li rridu nirreferu għalih. L-istess fil-każ tal-aħdar, billi spiss induru għall-espressjonijiet aħdar ħaxix u aħdar bużbiss. Min jaf x'aħdar sabiħ ikollu l-weraq tal-bużbiss jista' jifhem għaliex inkejlu dan il-kulur bl-aħdar ta' din il-pjanta. Ma jonqsux ukoll espressjonijiet bl-abjad u l-iswed li għalkemm xjentifikament mhumiex kuluri, xorta nistgħu nodduhom btali għal finijiet kulturali. Kemm għall-abjad kif ukoll għall-iswed għandna lista twila ta' espressjonijiet, forsi għax minn dejjem konna niddelittaw bl-opposti. Ma l-abjad ġieli nqablu l-karti u ngħidu abjad karti. Jew il-qoton, is-silġ, il-ħalib, il-fiġla u l-lift. Tal-aħħar mhix referenza għall-lift tal-barrakka ta' fuq jew xi lift ieħor, imma hija pjanta simili għal dik li bl-Ingliż insejħu la turnip. Anke għall-iswed għandna lista twila ta' nomi ma' xiex inqabluh. Ngħidu iswed borma, aktar xal-qiegħ mim l-inogrofun li dari kien ikollha l-borma. Dari konna nduru wkoll fuq it-torok billi ngħidu iswed tork. Imma billi ma' żmien tallimna li t-torok mhumiex suwed u li m'għandniex niddistingwu bejn persuna u oħra skont il-kulur tagħha, illum nippreferu ngħidu iswed dlam, iswed faħma jew iswed tuta. Hemm ħafna aktar idjomi marbuta mal-ilwien u kieku kellna ndurhom kollha konna nikdbu teżina sħiħa. Jekk mhux ukoll teżi, nittamaw li b'din ir-rokna qsajra tajnikom ħarsa kolorita tal-idjomi ewlenin li saħansitra jpaxxu lajn. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.